u l-bilanċ li rridu insibu bejn il-progress, bejn il-kostruzzjoni, bejn il-bini ġdid u l-bqija ta' dak li għandna eżistent, ta' dak fl-aħħar mill-aħħar li uridna mingħand mis-sirrijietna. U għaldaqstant dan kollu kontekst is-key. Irridu li Għawdex dak kollu li jiġi ġewwa l-gżira ta' Għawdex u jirrispetta il-madwar mhux biss il-bini tal-madwar, iżda wkoll l-ambjent li jkun hemm fil-viċinanzi, l-istriż. Kollu jkun skopru ġdid u nibdew inħadnuha. U għaldaqstant għalli forsi jkun aktar ċar, naħseb dak kollu li jdejjaq lilna wkoll hawnhekk preżenti u dak kollu li jdejjaq lil dawk li qegħdin isegħuna, iċ-ċittadini Għawdex u lil dawk li jżuruna, huwa meta tara binja tiegħda bil-bricks, il-gris, li jkun propju jikkontrasta ferm mal-bqija tal-pajjiż, mal-bqija tal-madwar. U nemmen għaldaqstant li rridu nkunu koraġġjużi u nerġgħu nibdew nużaw il-franka għal-faċċati tagħna. Li se toħodna għall-10 snin li ġejjin. Għawdex illi tul dawn l-aħħar snin irnexxielu jibni ekoloġija ekonomika li hija waħda vibranti u kienu wkoll kapaċi jattira numru ta' investimenti, issa se jkun qed jgħaddi għat-tranzizzjoni li hija waħda li nsejħilha bħala mill-aktar eċitanti. Viżjoni tagħna bħala gvern Għawdex hija waħda ċara. Dik li toħloq il-bilanċ li huwa bżonjuż bejn l-attività ekonomika u l-aspetti soċjali u ambjentali ta' din il-gżira illi tant għandna l-qalbna. Li rridu nieħdu lil Għawdex biex finalment minn dak li nagħmlu igawdu il-ħafna, tgawdi s-soċjetà Għawdeċija u igawdi Għawdex. Is-suċċess ekonomiku mbagħad irid iħares ukoll lejn it-tisħiħ tal-identità u l-kultura ta' din il-gżira. Għalhekk, l-isforzi kollha tagħna biex nippromovu u nippreservaw l-identità fiżika tal-irħula Għawdeċin flimkien mal-identità kulturali li tiġbor fiha il-festi tradizzjonali u l-pjazza tal-irħula. Għandna ħafna f'din il-gżira li jista' jkun sors ta' turiżmu ta' kwalità droga spjega tajjeb ħafna il-Ministru Kamilleri u hemm ukoll illi rridu wkoll niddirezzjonaw l-ikbar sforzi tagħna. Għawdex se jkun il-mutur tat tranzizzjoni ekoloġika b'inċentivi għal promozzjoni ta' green buildings, spazji miftuħa, il-monitoraġġ u l-maniġjar tal-iskart, l-elettrifikazzjoni tat trasport, konnettività b'saħħitha u s-sosten tas-settur agrikolu. Fil-fatt, nieħu pjaċir bil-nota li l-konsultazzjoni dwar dan il-proġett urban għadha kif intemmet u jien informat li hemmhekk kien hemm kontribut b'saħħtu mill-Għawdeċin. Verament xi ħaġa li nilqa mod pożittiv. ċentru ġdid tad-dentistrija u ċentru tas-saħħa f'Għawdex id-dar tal-anzjani dar San Giuseppe, iċ-ċentru akwatiku u sportiv ukoll ftit metri l bogħod minnha u għadbir ta' proġetti oħrajn ta' riabilitazzjoni u reġenerazzjoni urbana. Dan kollu madut kollu flimkien jassigura kwalità ta' ħajja illi verament tixtaq lill-poplu Għawdeċin.